Twildet l-Isla fl-1926. Semmewa għal-patruna tal-Isla, il-Bambina tal-Vitorja. Għexet żmien il-gwerra imma dan ma żammiex mill-issir waħda mill-aqwa atturi ta' pajjiżna. Magħrufa l-aktar għall-komiċità b'mossa jew nofs ta' kelma teatru kienet tifqaw bid-daħ. Waħda mill-aktar partijiet komiċi li tibqa' marbuta magħha il-parti ta' Carmena Abdilla mid-dram It-Tiġ ta' Carmena Abdilla ta' Charles Close. Kienet tagħmel rwoli serji wkoll bħal meta ħadet sem fil-Madonna taċ-Ċoqqa ta' Ġuże Diakono. Wara li kienet attriċi brava, kienet ukoll ħajja ta' prima. Kienet ħid il-kostumi tagħha stess u mhux l-ewwel darba li kienet ħid il-kostumi tal-atturi l-oħrajn ukoll. Ħadmet fuq il-palk, ir-rediffusion u t-televiżjoni u rawmet diversi atturi ġodda. Ħadet sem f'ħafna drammi fosthom Menz, il-Gaġġa, il-Kerrejja. Imma fi klima stess kienet tippreferi taħdem partijiet komiċi. Vitorin Gallia. Taqsmek bid-daħ. Kull parti li rreċtat kienet għaxxara, speċjalment il-parti ta' ġoma fid-dram f'Baħar Wieħed. Twildet fl-1932. Minn dejjem tirreċta. Meta kienet żgħira kienet tagħmel ir-reċti maħuta għal ġirien u ġieli meta jaħbad l-air raid anke fix-shelter kienet tirreċta. Biex tirrakkonta ċajt l-ewwel tieħu. Iju tirreċta kemm il-darba kienet iżżerżaq xi ċajta li ma tkunx fl-iskript u kienet tifqa' lil kulħadd bl-atturi b'kollox. Fil-bidu tal-karriera tagħha kienet ingħaqdet ma' Radju Muskettieri ma' Charles Close u Johnny Catania. Ftit snin wara waqfet il-kumpanija Bluebirds flimkien ma' raġel tagħha. Kienet ħolqot il-karattru ta' Jennifer, tifla żgħira bin-nemex u kemm xejn imqarba. Karattru ieħor li baqgħet magħrufa għalih kien Anna fid-dram Triq Waħda. Kienet ħobb tpinġi u ssajjar. Lil sħaba l-atturi kienet daqqa toħdilhom xi kejk u daqqa xi ftit bigilla u kellha delizzju ieħor, is-sajt. Jien naħseb li kull mara għandha kemm għandha x'tagħmel. Qed imiss nistenna sa ħallejni. Weħel, weħel. Sale ħarabli. Gemma Portelli. In-Nanna Katrin, ħafna hekk jibqgħu jafuha. In-nanna simpatika li malli nqala xi ħaġa tmur tixel xema lil Sant'Antnin. Ħadmet ħafna aktar partijiet fuq il-palk u fuq it-televiżjoni. Il-familja kienet għall-qalba ħafna, tant li għamlet 15-il sena wieqfa mit-teatru biex tieħu ħsieb il-familja tagħha. Wara din il-waqfa ħadet sehem fis-serje Wenzu u Rosi, ibbażata fuq l-istejjer ta' George Zammit. Aħjar tajt li għajdina miżaġu għoġa moħħa midan ġerfa. Moħħi ma tantx jerfata, imma restonku tiegħek jerfata tajjeb għallem bid-biss. Tiftakruh li Narsi Kalamatta jagħmilha ta' Wenzu u lila tagħmilha ta' Rosi? Kif tista' tinsihom? Mary Rose Bonello. Illum it-tlieta li huma ħallewna. Imma Carmena Abdilla, Ġoma, Jennifer, Rosi, in-Nanna Katrin u l-karattri kollha li interpretaw ma jħalluna qatt. Wara li qattaw omorhom iferħu lilna, issa wasal iż-żmien li jifirħu huma fis-smewwiet.